Sal-aħħar tas-sena mitejn familja oħra mistennija jsiru sidien ta' djarhom wara snin twal ta' stennija. Id-dar ta' dawn il-familji kienet ħallit fuq konvenju għax għal ħafna snin qatt ma kienet espropjata mill-gvern u is-sidien oriġinali qatt ma tħallsu. Dawn mhumiex l-ewwel familji li benefikaw minn din l-iskema. Minn mistoqsija parlamentari jirriżulta li minn Marzu tal-2013 sa Lulju tal-2015 id-Dipartiment tal-Artijiet ħallas is-somma ta' aktar minn miljun u 800,000 ewro lis-sidien oriġinali tal-plots. Fost dawk li benefikaw minn din l-iskema hemm djar fiż-Żurrieq, il-Mosta, in-Naxxar, il-Kalkara, Ħalluqa, Ħalqormi, Ħaddingli, il-Marsa, il-Gargur, l-Imsida u Birkirkara. Din l-iskema hija biss waħda minn bosta li d-Dipartiment tal-Artijiet qiegħed jimplementa. Inizjattivi oħra huma dawk li jirrigwardjaw il-karavans fl-Adira, il-garaxxijiet fl-oqsma ta' djar u tal-ħwienet fil-belt. Minn barra hekk sal-aħħar tas-sena jridu jkunu konklużi wkoll il-5 espressjonijiet ta' interess li ħarġu għal diversi proprjetajiet tal-gvern li kienu jinsabu mitluqa. Espressjonijiet li jirrigwardjaw is-suq tal-belt, l-isptar iżolament tal-imtarfa, il-proġett tal-Bużbeżija, il-Palazz Strickland u l-Palazz l-Aħmar.